F'intervent li għamel matul il-jum tal-ħadd waqt attività l-Prim Ministru Lorenz Gonzi bilan li jiddefendi lil Richard Kakija Caruana uża kliem mill-aktar dispreġġattiv fil-konfront tal-Parlament. Però mertu wkoll ta' persuna oħra. Huwa mertu wkoll ta' Richard Kakija Caruana. Ta' Richard Kakija Caruana. Xironija jidi li fl-istess ġranet ta' meta l-Parlament bravu tagħna bl-oppożizzjoni bla ġustifikazzjoni ta' xejn, bla raġuni ta' xejn, tgħaddi mozzjoni li qatt ma missa saret u ma jiġġustifikata bl-ebda ċirkostanza fl-istess ġranet li l-Parlament Malti jgħaddi kundanna falsa frame-up ieħor. F'reazzjoni l-Grupp Parlamentari Laburista qal li politiku li jiddeskrivi l-ola istituzzjoni tal-pajjiż b'mod dispreġġattiv b'diskors bħal dan il-Parlament bravu tagħna juri nuqqas ta' kredenzjali li wieħed jistenna minn Prim Ministru. Il-Grupp Parlamentari Laburista qal li regoli tad-demokrazija jitolbu li Prim Ministru li jirrispetta l-Parlament u lill-poplu li huwa rappreżentat minnu iħares id-deċiżjonijiet tiegħu u ma jasal qatt li jipprova jirridikolah. Minflok Lorenz Gonzi jinjura deċiżjoni tal-poplu f'referendum u issa qed jipprova jinjura deċiżjoni tal-Parlament.